Fit-tmiem il-ġimgħa nster u żewġ li kienu installati fil-klassijiet tal-iskola primarja B ta' Birzebuġa. Favorite news u informat li s-serqa saret f'xi ħin bejn nar il-ġimgħa fis-sija ta' Warren of Senar u tnejn qabel is-seba' ta' filgħodu. Kien nar li għadda meta l polizija ġiet informata bil-każ minn ħaddiema tal-iskola meta marru jiftħu fis-seba ta' logħodu. Jirriżulta li l-Pulizija ma sabil żgass u għalhekk mhux marruf minn fejn il-ħallelin irnexilhom jitlu u jisirqu il-kompjuters. Il-każ qed ikun investigat mill-Pulizija mid-Distret ta' Zurieq fil-15 ta' ġunju li għadda Favorite News irrapporta kif bejn Lulju u Deċembru tas s-sena l-oħra, seħħew ħames serqiet minn skejjer primarji u sekondarji tal-Gvern, erba f'Malta u waħda f'Awdex. Il-mira tal hallelin dejjem kienu il-computers. l Diskejjer li kienu fil-mira tal-ħallelin kienu dawk tal-primarja tal-Vgura, ħattard, Hamrun u ta' xara u issa l-iskola primarja ta' Birzebuġa kif ukoll l-iskola Sekundarja tal-bniet ta' Bormla.